Il-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia Melvin Thoma kien involut fi grupp kriminali li wettaq serje ta' serqiet ewlenin madwar 11-il sen ilu, inkluż il-hold-up mill-Casino di Venezia fil-Birgu. Hekk ġie rrapportat fil-ġurnal Malta Today fejn ġie spjegat li fil-waqt li Thoma ma kellu l-ebda rwol dirett f'dawn is-serqiet, allegatament kien offra kenn lill-kriminali f'waħda mill-proprjetajiet tiegħu wara wieħed mir-reati. Din il-gazzetta żvelat li l-proklama li ngħata Melvin Thoma kienet tinkludi wkoll referenza għal hold-up li twettaq mill-kwartieri tal-Bank HSBC lura fl-2010, hold-up illi brabta miegħu tiġi investigat mill-Pulizija l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela. Melvin Thoma kien ingħata l-proklama lura fl-2019 fejn ta' numru kbir ta' recordings fost l-oħrajn ma' Jorgen Fenech kif ukoll qatt ta' persuni oħra brabta mal-omiċidju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Thoma kien ingħata l-maħfra anke brabta mas-serqiet mill-Bank HSBC f'Ħalbalzan fl-2007 u tnejn l-oħra mill-Casino di Venezia u mill-kwartieri tal-HSBC fl-2010. Fil-qorti Thoma dejjem tkellem dwar l-involviment illi kellhom fl-assassinju l-aħwa George u Alfred De Giorgio u Vincent Muscat illi dan tal-aħħar eventwalment ammetta l-parteċipazzjoni tiegħu fil-qtil u ġie kundannat 15-il sena priġunerija. Madankollu Vince Muscat il-Koħħu għadu qed jistenna li jitla' ġuri brabta mal-hold-up fil-Bank HSBC fl-2010, ġuri li ġie post fl-aħħar jiem wara li ħarġet evidenza ġdida brabta mal-każ. Evidenza illi allegatament lestjati l-istess Melvin Thoma. Fl-aħħar xhur kemm il-Koħħu kif ukoll l-aħwa De Giorgio għamlu talba l-maħfra presidenzjali u saħqu illi lesti jikxfu l-ismijiet ta' ex-ministru u ministru preżenti fil-kabinett ta' Robert Abela dwar l-involviment tagħhom f'serqa li seħħet snin ilu. Iż-żewġ tismijiet illi semmew b'insistenza kienu dawk tal-ex deputat mexxej Laburista u ex-ministru għall-Ekonomija Chris Cardona flimkien mal-Ministru Carmelo Abela. It-tnejn illi huma qed jiġħdu dawn l-allegazzjonijiet.